Ninsabu grat immens li stajna niġu nsemmaw leħinna sabiex is-settur sportiv jagħmel il-qabża li hemm bżonn. Dan kien is-sentiment ta' bosta atleti u amministraturi li huma involuti fis-settur sportiv u lil ħadd filgħodu tkellmu fil-konferenza mtella mill-Partit Nazzjonalista li kienet iddedikata għas-settur sportiv. Settur li dejjem aktar qed jitlob għal investimenti akbar. Ma' Net News tkellmu l-professjonisti li pparteċipaw fid-dialogu tal-Partit Nazzjonalista dwar l-isport fejn spjegaw kemm huma importanti laqgħat bħal dawn. Bħal dawn huma importanti ħafna għaliex aħna nwasslu ċ-challenges tagħna bħala assoċjazzjoni lil politiċi. Ovvjament il-Partit Nazzjonalista huwa wkoll partit li qed jaspira li jkun gvern alternattiv, allura huwa importanti li jisma' minn għandna dawk id-diffikultajiet li aħna qegħdin inħossu. Nivvjaġġa ħafna u nara kif jaħdmu assoċjazzjonijiet ta' barra u gvernijiet ta' barra. Naf li hemm modelli fejn nistgħu aħna nħarsu lejhom. L-isport huwa mezz ta' żvok ukoll, mezz ta' għaqda, mezz ta' edukazzjoni. Fi naħseb laqgħat bħal daw joħorġu idejat ġodda, joħorġu problemi li hemm. Jiġifieri naħseb importanti li jsiru ħafna minnhom. L-isport huwa xi ħaġa illi jekk il-pajjiż irid verament jagħmel avanz fil-kwalità tal-ħajja tal-bniedem, irid ikun parti ċentrali. U naħseb illi huwa importanti li m-mexxejja tal-pajjiż jisimgħu x'irid il-poplu, jisimgħu illi għandna bżonn l-għajnuna għaliex entitajiet sportivi ma jistgħux operaw b'mod effettiv mingħajr l-għajnuna tal-gvern. U jinħoloq il-framework neċessarju biex aħna noperaw u nkabbru l-operat tagħna. Li nibqgħu nipromovu kull tip ta' sport, nitkellmu fuq il-bżonnijiet ta' kull tip ta' sport u atleta u anka nies oħra li huma involuti fl-isport bħal ġurnalisti u grazzi tal-Partit Nazzjonalista dell-attività. Huma saħħu fuq kif l-isport varju jrid ikun irrappreżentat bl-aħjar mod għaliex anke jekk l-isport f'pajjiżna kiber għad fadal ħafna aktar investiment xisir. Nemmen li huma events bħal dawn fejn nistgħu flimkien nikbru u nejnu l-atleti tagħna billi nagħtu eżempji, billi nitalmu minn xulxin, billi nikkonvinċu ċertu organizations u entitajiet biex jinvestu iżjed. L-isport, kull qasam għatem x'namlu, ħafna x'namlu. U naħseb jiena li anki il-Kunsill Lokali jiena konsillier, naħseb illi tajjeb illi daj jagħmel jieħu priorità fuq l-aġenda tal-Kunsilli. Bħal kull ħaġa oħra l-pajjiż jixtieq li barra tipparteċi barra tuħu sehem fi sport ukoll tiżdied fil-kwalità. Nafu li kull darba li jkun hemm xi tim fi sport whatever jimxi qudiem il-pajjiż kollu jieħu pjaċir. Mela ħana xogħolna huwa biex nattiraw atleti biex intejbu il-kwalità tagħhom, coaching, etc. performance u għandna bżonn imma l-lum ħarġa iżjed ovvjament ġakonna nafuha li għandna bżonn iżjed faċilitajiet. Bla dubju laqgħat bħal daw huma vera importanti, jiena anzi huma meħtieġa li jsiru għax tista' tgħid nies bħalna jistgħu jarfu jindunaw x'inhu huma n-noqqasijiet li forsi hemm bżonn jitjiebu. B'hekk nemmen li bħallum aħna ddiskutejna ħafna mill-affarijiet li jistgħu jitranġaw u meta jsiru affarijiet bħal daw igawdu ħafna il-ġenerazzjoni li ġejjin u jsibu l-affarijiet kif suppost. Min-naħa l-oħra l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Jurek sostna kif dawn id-diskussjonijiet jixprunaw il-politika tal-Partit Nazzjonalista, politika li tiġi mfassla mill-esperjenzi varji tal-poplu Malti u Awċi kollu.